Nhar il-ħadd li ġej se jkun qed jitlaqqa l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, kunsill li mistenni jiffoka fuq tliet temi importanti li huma wkoll it-temi tal-mozzjonijiet li qed jiġu diskussi matul din il-ġimgħa kollha hekk kif il-Partit Nazzjonalista qed ilaqqa assemblej f'diversi lokalitajiet. Il-mozzjonijiet tal-Kunsill Ġenerali jitrattaw mudell ekonomiku ġdid, viżjoni ta' eċċellenza, l-isfida tololi tal-ħajja u l-governanza tajba u integrità fil-politika. L-ewwel assembleja saret it-tnejn fil-għaxija bil-laqgħa jibqgħu għaddejjin sal-ġimgħa sabiex imbagħad issir is-sessjoni plenarja tal-Kunsill Ġenerali tal-Ħadd li ġej fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kunsill Ġenerali se jkun qed jibda fid-9:09 ta' filgħodu u jiftaħ bil-qari u approvazzjoni tal-minuti tal-aħħar Kunsill Ġenerali. Wara jsir id-diskors introduttorju mill-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Anthony Sammut u interventi mill-Kunsillieri preżenti. Aktar tard issir ir-replika tas-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u jitresqu għal vot it-tliet mozzjonijiet. Il-Kunsill Ġenerali jagħlaq bid-diskors tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech.